Inselmulkom u natukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex. Bħal kull nhar ta' ħadd filgħaxija, f'dawn il-ħinijiet inwasslulkom il-Lectio Divina mibnija fuq il-liturġija tal-kelma illi l-Knisja toffrilna f'dan it-tielet ħadd tar-Randan. Illum il-Lectio Divina sejra titmexxa minn Monsignor Joseph Sultana, arċipriet tal-parroċċa tal-Katedral. Nagħtu bidu billi flimkien ma' dawk li qed janimaw il-kant hawnhekk fis-santwarju inkantaw l-ewwel innu u nilqgħu fostna il-kelma ta' Alla illi ħadd ixxandrilna. bil-ġisem tibnek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tamarin tmulej hemm intejx fil-qlub Aktar fostna ma jkun hemm firda u ġlied iżda mħabba u slien. Fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tamarin hemm intejx fil-qlub bik nitennew mulej b'qalbna ferħana għax inta għatna l-kol u bnejtna f'ġismek ħaj. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba tal-Missierna u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Missier Qaddis inti tfittex li tagħmar fil-qalb ta' kull wieħed kull waħda minna. Aħna nixtiequ li nofrulek il-ħajja tagħna biex tkun is-santwarju tal-preżenza tiegħek. Ħalli din ix-xewqa tiegħek u x-xewqa tagħna jiltaqgħu flimkien u jitqawwew min-naħa tagħna l-impenji sabiex tassew aħna inwarbu dak li jxekkel milli inti tagħmar b'mod sħiħ f'kull mument tal-ħajja tagħna, f'kull ħila li inti jogħġbok tafdalna f'din il-ħajja. Jalla aħna msawlu l-qalb tagħna fuq il-qalb ta' ibnek il-għażiż illi min-naħa tiegħu ma joffri xejn għajlilu nnifsu. Għatina d-don tal-ħelsien u tal-libertà biex inkunu lesti illi nagħtu lilna nfusna kollha kemm aħna biex hekk din l-offerta tagħna imsieħba mal-offerta ta' ibnek Ġesu tasal għandek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Gloria uti fili la Cristo, Gloria uti fili la Cristo. Lejt tal-lut u Ġesu tella Ġerusalem. Fit-tempju sab min kien qiegħed ibih barrin, naċ u ħamiem,
u min kien bil-qeda jsarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jissarfu u qalbilhom l-imwejjed. U l-bejjija tal-ħamiem qalilhom: warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura: il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu u qalulu: x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom: ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem jien nerġa' ntellgħu. Għalhekk il-Lut qalulu: dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int se tellgħu fi 3 ijiem? Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u emmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għal festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom, għax hu kien jaf lil kulħadd u ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem, għax hu stess kien jaf x'hemm fil-bniedem. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħil lilek Kristu. Sila tixxenna għall-ilma għan-xija ta' ilma mill-blat. Ek tixxenna ruħi ġofija għalik tixxenna Alla. Ruħi għalċana għalik mistrieħ ta' ruħi u li salvani jinnitma bisħiħ u biss il-blata u il-kentijej xejn ma jċaqlaqni il-kentijej fih. Ruħi ċana lik Alla. Ruħi ċana lik. Tini nixrob min imħabtek jiena mxen għalik. Kemm hija għażiża tartijek Alla, nanni ferħana lil Alla il-ħaj. Dan jien nixtieq, dan jien nfittex li f'darek nammar sakemm indum ħaj. Ruħi ċana lik Alla. Ruħi ċana lik. Tini nixrob min imħabtek jiena mxen għalik.
Dan is-salm li għadna kif tlabna flimkien iwassalna biex noqorbu lejn is-silta tal-Vanġelu tal-lum partikolarment iddominata mit-Tempju ta' Ġerusalemm propju b'din ix-xewqa li hemm fil-qalb tal-bniedem li jiltaqa' ma' Alla. It-Tempju kellu jkun maħsub sabiex jesprimi x-xewqa ta' Alla li jkun qalb il-poplu tiegħu u min-naħa l-oħra fit-Tempju il-bniedem partikolarment illudi kien itemm ix-xewqa tiegħu ta' Alla. Ix-xewqa ta' Alla u x-xewqa tal-bniedem jiltaqgħu flimkien u l-bniedem ikun ħieni, il-bniedem ikun salvat. Għaldaqstant dan iwassalna biex nifhmu għalfejn Ġesu f'din is-silta tal-Vanġelu tal-lum iwettaq dan il-ġest ta' illa kbira fil-konfront tat-Tempju ġala darba skont Ġesu din it-tifsira ewlenija tat-Tempju bħala l-post fejn Alla jiltaqa' mal-bniedem u l-bniedem ma' Alla b'xi mod kienet ġiet imħassra, kienet ġiet imfixkla. L-ewwel nett dan ir-rakkont tal-purifikazzjoni tat-Tempju jew kif nafu t-tkeċċija tal-bqija mit-Tempju insibuh attestat fil-Vanġeli kollha. Imma waqt li Mark, Mattew u Luqa jippreżentawna dan il-ġest ta' Ġesu fl-aħħar ftit ġranet tal-ħajja tiegħu wara li jidħol ġewwa Ġerusalemm u eventwalment sejjer ikun dan il-ġest tiegħu illi ikun il-kundanna min-naħa tas-Sinedriju fil-konfront ta' Ġesu għall-mewt tiegħu, fil-każ ta' San Ġwan l-Evanġelista r-raba' Vanġelu dan ir-rakkont jippreżentah fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu. Ninsabu fit-tieni kapitlu ta' San Ġwan. Għadna fil-bidu, Ġesu għadu kif għamel l-ewwel sinjal f'Kana tal-Galilea u eventwalment sejjer imur Ġerusalemm kif smajna għall-festa tal-Għid. Skont l-Evanġelista San Ġwan, Ġesu jitla l-festa tal-Għid 3 darbiet. Din hija l-ewwel darba li Ġesu jitla l-festa tal-Għid. Storikament ninsabu fir-rebbija tas-sena 28 wara Kristu. U din id-datazzjoni preċiża nistgħu naslu għalija ġala darba eventwalment fis-silta sejjer jintqal illi it-Tempju dam jinbena 46 sena. Issa aħna nafu illi Erodi l-Kbir kien beda jibni it-Tempju illi ta' żmien Ġesu fis-sena 18 qabel Kristu. U allura eventwalment meta wieħed jagħmel il-kalkolu ninsabu fil-festa tal-Għid fir-rebbija tas-sena 28. Ġesu jitla għall-festa tal-Għid bħalma kien jagħmel kull ludi u jidħol fit-Tempju. Issa it-Tempju ma rridux nifhmuh kif huma l-knejjes tagħna, imma pjuttost it-Tempju ta' Ġerusalemm kien kostruzzjoni elaborata li b'xi mod riedet tfisser anke dak li l-poplu ludi kien wasal li jemmen fuq Alla. L-ewwel nett kien jesprimi il-gradazzjoni illi wieħed jista' jasal qrib ta' Alla. Mhux kulħadd seta' jasal qrib ta' Alla f'dik li kien il-qalba tat-Tempju, is-santwarju. Imma kien hemm il-btieħi enormi, dawn il-btieħi seta' jidħol kulħadd fihom, imbagħad eventwalment kien hemm barrikata, kien hemm kanċell li minnu l-ġewwa setgħu jidħlu biss il-lut. Il-pagani dawk li ma kinux lut ma setgħux jidħlu, ma setgħux joqorbu aktar minn tant. Eventwalment kien hemm il-post fejn minnu l-ġewwa ma setgħux joqorbu aktar in-nisa. Imbagħad post ieħor fejn ma setgħux joqorbu aktar l-irġiel, in-nies komuni, imma biss dawk li kienu addetti għas-servizz bħalma kienu is-saċerdoti u l-Leviti. Fi ftit kliem, mhux kulħadd kellu ċans jiltaqa' ma' Alla bl-istess mod.
Din kienet diġà biex ngħidu hekk tawwieġa tal-verità fuq Alla. Alla li qatt ma ħares lewwiġ ħadd imma jistma' lil kulħadd l-istess u l-poplu ludi jitbiet minn dan il-wiċċ ta' Alla l-veru u joħloq dawn id-diversi gradi ta' kif inti tista' toqrob lejn Alla, ta' kif int għandek ċans li toqrob lejn Alla. Aktar minn hekk dan it-tempju ta' Erodi li ma kienx ludi imma bnieh biex jiġbor u biex ikollu is-simpatija tal-Lut. Kien wieħed mill-meravilji tad-dinja ta' dawk iż-żminijiet. Kien enormi, kien sproporzjonat mal-belt ta' Ġerusalemm. U nistgħu ngħidu illi fuq ġaqliba minnhom kien hemm parti li kienet mottija, kien hemm 4 fillieri ta' kolonni, kull filliera kellha 40 kolonna. U f'dak li kien imsejjaħ il-portiku ta' Salamun hemmhekk kien isir il-bejħ ta' dak kollu li kien meħtieġ għas-sagrifiċċji. Sa ftit qabel ma twieled Ġesu dan il-bejħ kien isir il-barra mill-perimetru tat-tempju, fit-triq biss taħt ir-rieħ tat-tempju. Imma mbagħad Erodi l-Kbir biex jaġevola il-familja ta' Anna u ta' Kajfa ippermetta illi l-bejħ jibda jsir ġewwa taħt dan il-portiku. Kien verament qisu monti fil-beraħ ġewwa it-Tempju ta' Ġerusalemm. U Anna u Kajfa kellhom il-monopolju fuq dan il-bejħ kollu. Fi ftit kliem dak kollu li kien il-qlieħ kien imur fil-but ta' din il-familja ta' Anna u ta' Kajfa, dawn iż-żewġ qassisin il-kbar. In-nies kienu imdarsa fuq din is-sitwazzjoni tat-tempju. In-nies kienu jafu illi il-mod ta' kif iġġenerat ruħha s-sitwazzjoni fit-tempju ta' Ġerusalemm kienet sitwazzjoni li ma taqbilx max-xewqa ta' Alla. Tantu hekk illi f'din is-silta ħadd ma jazzarda jwaqqaf lil Ġesu f'dak li huwa jagħmel. Ma jgħidulux għalfejn, imma sempliċement jitolbuh sinjal biex ikollhom ċarezza fuq din l-awtorità tiegħu li huwa skont huma ħabidejh fil-konfront tat-tempju. Imma ħafna kienu konxji illi t-tempju ta' Ġerusalemm kien sitwazzjoni ta' korruzzjoni, ta' nuqqas ta' ċarezza. Kienet sitwazzjoni ta' ħafna lob ta' flus, ta' ħafna negozju, ta' ħafna kummerċ. Ar minn hekk fit-Tempju ta' Ġerusalemm skont it-twemmin ludi anke kif smajna llum fl-ewwel qari fil-kmandamenti d-dekalogu ma kinux permessi li jidħlu muniti tal-Imperu Ruman li fuqhom kien hemm mixbija tal-Imperaturu ta' ommu. Għaldaqstant ġewwa it-tempju kienet tintuża munita oħra, u allura kien hemm bżonn dawn is-sarrafa illi jsarfu l-flus illi kienu jġibu magħhom dawk kollha illi jaslu fil-belt ta' Ġerusalemm, u allura kienu jagħtuhom munita oħra biex ikunu jistgħu jixtru biha dak li għandhom bżonn għas-sagrifiċċju. Kien ikun hemm ħafna u ħafna nies, jiġifieri x-xeni xena ta' ħafna nies fit-Tempju ta' Ġerusalemm, ta' storbju sħiħ, biżżejjed ngħidu illi għall-festa tal-Għid ta' kull sena il-popolazzjoni tal-belt ta' Ġerusalemm kienet titripla. U allura normalment kienet madwar 40,000 u din kienet issej ta' madwar 120,000. Bil-qtejl minimu ta' madwar 20,000 ħaruf ta' kull sena fl-okkażjoni tal-festa tal-Għid. Barra minn hekk, fil-festa tal-Għid kull ludi kien obbligat li jħallas it-taxxa lejn it-tempju, nofs shekel. U allura dan kollu jippreżentalna qudiemna kemm verament fit-Tempju ta' Ġerusalemm ma kien hemm xejn minn dak li kien ta' Alla, imma kien hemm kollox tal-bniedem.
U allura wieħed jifhem għalfejn din l-imġieba ta' Ġesu fil-konfront tat-Tempju ta' Ġerusalemm. Ġesu isib dan in-negozju għaddej u jgħidilna l-Vanġelu li jagħmel sawt mill-ħbula u keċċihom il-kol il-barra mit-Tempju. Din il-figura ta' Kristu li jagħmel dan is-sawt, din il-frosta u jkeċċi lil dawk li kienu fit-Tempju, hija referenza ċara għal profeta Zakkarija, illi kien ħabbar li l-Messija kellu jiġi bi frosta u jkeċċi l-kulħadd il-barra minħabba l-fatt illi it-Tempju kien ittradixxa il-missjoni tiegħu. Għandna ħafna profeti, il-profeta Iżajija, il-profeta Amos, il-profeta Eżekjel, illi għandhom kliem ta' kundanna fil-konfront tat-Tempju, fil-konfront tar-ritwalità, fil-konfront ta' dawn il-ġesti illi ma kienux aktar jikkorrispondu mal-qalb tal-poplu. U allura il-profeti kienu jissuġġerixxu illi hemm bżonn li jifqu dawn is-sagrifiċċji sabiex il-poplu jaħdem aktar fuq qalbu u jagħti aktar widen u smieħ lill-kelma ta' Alla. Dan ma seħħx, anzi s-sitwazzjoni kompliet tiddiġenera ruħha sakemm Kristu isib ruħu quddiem din is-sitwazzjoni u ma jippermettejx aktar dak li kien għaddej. Immaġinaw ftejn dan il-ġest ta' Ġesu kien ifisser illi għal dik il-ġurnata twaqfu s-sagrifiċċji. Ma kienx ġest illi jgħaddi mingħajr ma jiġi nnutat, kien ġest illi qajjem sewwa diżordni, konfużjoni fit-Tempju f'Ġerusalemm kollha. Immaġinaw ftejt din il-libertà illi bija Ġesu jwettaq dan il-ġest minkejja illi it-Tempju ta' Ġerusalemm kien hemm il-pulizija tiegħu ġewwa fih Lut il-gwardji tat-Tempju, xorta waħda Ġesu bla biża' iwettaq dan il-ġest. Ikeċċi l-kulħadd il-barra b'dawn l-annimali u jindirizza biss lil dawk li kienu l-bejjija tal-ħamiem. Qedtilkom qabel illi normalment il-bejħ kien kollu monopolju tal-familja ta' Anna u Kajfa, imma dawn il-ħamiem normalment kienu jiġu mibjuwa minn miż-żgħażagħ, minn ċerti ġoventuri li kienu joqogħdu hemmhekk ibiju dawn il-ħamiem, dawn il-bċiċen biex jintużaw fis-sagrifiċċji u fl-offerti min-naħa tal-foqra. U allura jista' jkun li Ġesu jindirizza lilhom għaliex fihom kien qed jara dawk illi biex ngħidu hekk kienu qegħdin isoffu id-demm ta' dawn il-foqra li ma kellhomx biex jgħixu u s-sistema tat-Tempju kienet qiegħda tippermetti biex dawn jiftaqru aktar. Ġesu x'jilmaħ f'dan kollu? Ġesu jilmaħ f'dan kollu illi il-wiċċ ta' Alla kien ġie diffamat. Il-wiċċ ta' Alla ġie biex ngħidu hekk mibdul f'wiċċ ta' Alla fiera, f'wiċċ ta' Alla idolu. Għaliex? Għax Alla jagħti kollox b'xejn. U l-mod ta' kif il-Lut kienu jmexxu it-Tempju ta' Ġerusalemm kien juri illi bħal donnu Alla ma jagħti xejn b'xejn. Din kienet l-iktar ħaġa li sewdet il-qalb ta' Kristu u li għalija Ġesu joħroġ u kif ngħidu bil-Malti u jagħmel dan il-ġest violenti fil-konfront tat-Tempju. Għal poplu ludi biex Alla jagħti widen għat-talba tiegħek hemm bżonn li inti tagħtih xi ħaġa. Aktar minn hekk huma kienu jqisu il-sagrifiċċju l-annimali li kienu jinħarqu bħal donnu inti qed tagħti l-ikel biex titma' lil Alla. U għax ħatitma' lil Alla mbagħad Alla min-naħa tiegħu ħajkun midjun lejk u sejjer jagħtik dak li teħtieġ. Araw ftit relazzjoni kummerċjali tariffata merkantili kien daħal fija il-poplu ludi. Dik ix-xewqa li kellu għal Alla l-veru verament ġiet żvijata. Ġiet biex ngħidu hekk oskurata billi il-poplu poġġa fuq din ir-relazzjoni dak illi
huwa l-istint ix-xewqa tal-bniedem fin-natural tiegħu li jakkwista. Il-bniedem, il-poplu ludi, illi jippreżenta lill-Alla illi biex takkwista xi ħaġa minn għandu inti trid tħallas prezz. U din kienet verament dawwa fil-konfront tal-Alla. Mhux tal-li Alla ma jagħti xejn b'xejn, imma tal-li Alla dak kollu li jagħtih propju bħala don b'xejn min naħa tiegħu. Qabel ma inti stess titolbu illi huwa diġà jara fil-ħtieġa tal-qalb tiegħek. U allura Ġesu quddiem dawn il-bejjija tat-tempju ilissen din il-verità, warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmlu iġdar tan-negozju. Ġesu sejjer hawnhekk isostni li huwa liben ta' Alla u allura li Alla huwa missieru. U dak li kien qed jagħmlu imqanqal mill-fatt li fil-qalb tiegħu kien hemm il-laqta tal-missier, kien hemm il-bixra tal-missier. Ħadd daqsu ma jaf il-missier, u għax ħadd daqsu ma jaf il-missier huwa ma jistax jippermetti dan il-wiċċ fals tal-missier Alla kif huwa ppreżentat fit-Tempju ta' Ġerusalemm. it-Tempju ta' Ġerusalemm milli sar dar tan-negozju. F'dan il-waqt l-Evanġelista idaħħal l-ewwel annotazzjoni min naħa tiegħu u jgħidilna hekk: id-dixxiepli ftakru f'dak li kien hemm fl-Iskrittura, il-ħeġġa għal darek fnietni. Hawnhekk qegħdin jikkwotaw is-Salm 68 jew 69, il-ħeġġa għal darek fnietni. Imma xi ħaġa interessanti illi id-dixxiepli ta' veri lut li kienu, imma fuq kollox anke iffurmati fl-iskola ta' Ġesu, kienu kapaċi jdommu flimkien il-ġrajiet tal-ħajja mal-kelma ta' Alla. Kien iseħħilhom verament, seħħilhom f'dan il-waqt jagħmlu lezzja divina. Jiġifieri il-kelma ta' Alla enithom jaqraw dak il-ġest illi Ġesu kien qed iwettaq. Immaġinaw ftit bħal meta wieħed qed jagħmel jigsaw puzzle, fis-sija u l-ħin din il-jigsaw puzzle tingħaqad kollha u x-xena tibda tagħmel sens. Hekk ukoll dawn id-dixxiepli jippermettu li l-kelma ta' Alla tagħtihom dawl ħalli jifhmu dan il-ġest ta' Ġesu. U x'kienet it-tifsira ta' dan il-ġest ta' Ġesu? L-ewwel nett il-ħeġġa għal dar missieru ma permettitlux li jibqa' bħal magħluq, imma aktar minn hekk il-ħeġġa biex iwettaq ir-rieda ta' missieru biex ikun tassew iben il-missier sejra tiswielu il-prezz tal-ħajja tiegħu. Għaliex injasal għal mument tal-kundanna, wieħed mill-argumenti li sejjer jitqanqal mis-Sinedriju partikolarment fil-Vanġeli ta' Mark, Mattew u Luqa huwa proprju dan. Illi dan qal li jħott it-tempju u jerġa' jibnieh fit-3 ijiem. Kif qedtilkom ħadd mill-Lut ma waqqaf lil Ġesu. Għaldaqstant b'xi mod kienu qegħdin jikkondividu il-ġest ta' Ġesu. Madankollu jagħmlulu mistoqsija: x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Il-Lut fir-relazzjoni tagħhom ma' Alla kienu għadhom ifittxu relazzjoni mibnija fuq is-sinjali, fuq dak li jidher, fuq dak li inti tista' tivverifikah. Kienu għadhom ma bnewx fil-ħajja tagħhom relazzjoni fejn verament hija l-fidi illi torbothom frabta sħiħa ma' Alla. U allura jitolbu sinjal sabiex huma jkunu jistgħu ifissru din l-awtorità li bija Ġesu wettaq dan il-ġest fil-konfront tat-Tempju. U Ġesu jagħtihom din it-tweġiba: ħottu dan it-Tempju u fit-3 ijiem jien nerġa' intellu. Mela Ġesu jgħidilhom biex ikunu huma jagħtihom ordni biex iħottu dan it-Tempju u min-naħa tiegħu imbagħad dak li jħottu huma u sejjer jibnieh fit-3 ijiem.
Ovvjament hawnhekk għandna referenza ċara għal dak li sejjer kun it-tmiem ta' kollox, il-misteru tal-għid ta' Kristu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-lut li jippruvaw isiktu l-misteru ta' Alla, il-lut li jippruvaw jikinsu l-preżenza ta' Alla li skont Ġesu kienet marbuta miegħu, u b'dak il-ġest li jagħmlu mhux talli ma siktux u ma kinsux il-preżenza ta' Alla, imma ikkonfermawha. Din il-kontradizzjoni kbira illi l-poplu Ludi kellu jara taħt għajnejh u kellu jikkontribwixxi għalija mingħajr ma huwa stess qies minn qabel x'kien sejjer jiġri. Issa hawnhekk ta' min jifqu daqsxejn u nifhmu daqsxejn dak li qed jgħid Ġesu. Ħottu dan it-tempju eżattament kieku kellna nifqu fuq dak li jikteb San Ġwan u nitraduċu dak li jikteb San Ġwan, kollha ngħidu ħottu dan is-santwarju. Għaliex San Ġwan waqt li qed jikteb qiegħed juża żewġ kelmiet. Qiegħed juża il-kelma tempju bil-Grieg heiron li tindika il-perimetru kollu tat-tempju, il-wisa kollha, il-ħitan ta' barra tat-tempju bil-btieħi kollha. Imma mbagħad f'dan il-waqt Ġesu juża kelma oħra bil-Grieg, naos, is-santwarju. X'kien is-santwarju? Is-santwarju kienet il-binja li kien hemm fiċ-ċentru ta' dan it-tempju kollu ta' Ġerusalemm, l-unika binja li kienet imsaqfa u li kienet tesprimi il-preżenza ta' Alla f'nofs il-poplu tiegħu. Ġesu qiegħed jgħidilhom warbu dak li hija preżenza fierħa għaliex il-vera preżenza minn issa l quddiem sejra tkun fiha nnifsi. Il-preżenza ta' Alla sejra tkun ikkontemplata mhux aktar fis-santwarju fiċ-ċentru tat-tempju, imma l-preżenza ta' Alla sejra tkun ikkontemplata fija fil-persuna ta' Ġesu, partikolarment meta din il-persuna ta' Ġesu sejra tissottometti lilha nfisha għal misteru tal-għid, il-mewt u l-qawmien glorjuż tiegħu. U allura Ġesu qed jurihom biċ-ċar illi il-missjoni tas-santwarju illi jkun sinjal tal-preżenza ta' Alla għadda żmienha. San Ġwan fil-Vanġelu jħobb ħafna jissostitwixxi xi ħaġa li tieħu post xi ħaġa oħra għaliex din ix-xi ħaġa l-oħra għadda żmienha u Ġesu sejjer jagħtina xi ħaġa bil-bosta aqwa. F'dan il-każ is-santwarju prezzjuż li kien hemm f'nofs it-tempju għadda żmienu. Fil-Vanġeli l-oħra s-sinottiċi jgħidulna il-purtiera tat-tempju li kienet propju ġewwa s-santwarju ċartet minn fuq s'isfel. Għadda żmien illi jiena nidħol f'relazzjoni ma' Alla b'dan il-mod. Min issa l-quddiem Ġesu sejjer jippermettili li nidħol f'relazzjoni ma' Alla mhux aktar billi nofri xi ħaġa, imma billi bħal Ġesu jiena nofri lili nnifsi biex jiena nnifsi nagħmel possibbli il-preżenza ta' Alla nnifsu. Jiena sejjer nitraduċi fil-ħajja tiegħi bil-ħiliet kollha tagħha, bil-ħsieb, bil-kliem, bir-rieda, bix-xewqat, bil-qalb, bir-relazzjonijiet, b'dak kollu li jien sejjer nitraduċi nagħmel preżenti il-kwalitajiet ta' Alla nnifsu. Quddiem din il-ħaġa kbira, il-Lut qalulu dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int settellu fi 3 ijiem. Ovvjament, dejjem fil-Vanġelu ta' San Ġwan għandna din in-nuqqas ta' ftehim ta' inkomprensjoni. Ġesu jitkellem fuq xi ħaġa waqt li dawk ta' madwaru qegħdin jifhmu xi ħaġa kompletament differenti minnu. Hemm bżonn li wieħed jidħol fil-qalb u l-moħħ ta' Ġesu biex wieħed jifhem tassew dak li Ġesu qed jgħid. Il-mara Sammaritana lil Ġesu
Turih kemm il-darba fid-dialogu tagħha miegħu illi mhix qiegħda tifhmu, Nikodemu, jurih li mhux qiegħed jifhem. U Ġesu jiddialoga magħhom ma' dawn il-personaġġi biex jurihom biċ-ċar illi fiehem xi ħaġa kompletament ġdida li qatt ma stennew bħalha. U allura San Ġwanna hawnhekk jerġa' jdaħħal notazzjoni oħra min-naħa tiegħu. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu, iżda hu tkellem fuq is-santwarju tal-ġisem tiegħu. Ekku San Ġwan ma jħalliniex mifxulin sabiex ninterpretaw dak li jgħid u li qed iwettaq Ġesu, imma jurina biċ-ċar kif għandna nifhmu dak li Ġesu qiegħed jagħmel. Huwa tant ċar il-Vanġelu. Huwa qiegħed jitkellem fuq il-fatt li huwa jimpenja ruħu bi sħiħ biex ma jħalli xejn mill-ġisem tiegħu ifixklu milli jiltaqa' ma' Alla. F'dak kollu li kien Ġesu, l-istess ġisem tiegħu kien għalih okkażjoni biex jiltaqa' ma' Alla u Alla jiltaqa' miegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxiepli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u emmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Hawnhekk tkompli dan id-dettall, dan il-kummentarju illi San Ġwan iżid f'dan ir-rakkont. Eżattament dan ma jżid xejn fil-fatt tar-rakkont, imma jagħtina ċavetta kif aħna għandna bħad dixxiepli nifhmu dan il-ġest ta' Ġesu. M'hemm l-ebda paġna fil-Vanġelu illi mhix paġna mnebħa mill-qawmien ta' Kristu. Għaliex il-qawmien ta' Kristu seħ verament storikament meta l-ħadd filgħodu in-nisa sabu l-qabar vojt ta' Kristu miftuħu vojt u għandhom il-provi li tassew Kristu qam irxoxta. Imma il-veru irxoxt, il-veru qawmien seħ fil-ħajja ta' dawk id-dixxiepli li kienu għamluha ma' Ġesu, kienu terqu miegħu, kienu preżenti hemmhekk miegħu fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Forsi ma femux, beżgħu, baqgħu imħawda minn dak li jagħmel Ġesu, imma wara l-qawmin jgħidilna San Ġwan irnexxielhom idommu dan kollu. U dawn il-biċċiet ta' ġrajiet li ftit kienu jagħmlu sens, issa bil-qawwa tal-qawmin ta' Kristu dammewhom b'tali mod u manjiera illi jirnexxielhom jifhmu għalfejn Ġesu ġab ruħu b'dak il-mod. Ġesu kien qed juri biċ-ċar illi l-offerti tal-annimali ma jservu għal xejn. Kien hemm bżonn biss li l-bniedem b'mod ħieles joffri lilu nnifsu kif kien sejjer jagħmel hu fuq il-Kalvarju. Is-silta tal-Vanġelu tagħlaq billi tgħidilna illi waqt dik il-festa tal-Għid kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Għalkemm aħna forsi nieħdu nifs fil-font ngħidu minn allura Ġesu għall-anqas kien hemm xi ħadd li kien miegħu, madankollu dan il-kumment jixed illi għalkemm kienu qegħdin ipoġġu it-tama tagħhom fih, imma kienu għadhom b'xi mod iġarbu fil-qalb tagħhom dik l-istess relazzjoni li hija mistqarra fit-tempju li inti biex tagħti lilek innifsek, tagħti l-fiduċja tiegħek lill-Alla huwa jrid jagħtik sinjal, jagħtik xi prova, jagħtik xi ħaġa evidenti biex kemm jista' jkun jevitalek ir-riskju li huwa marbut mal-att tal-fidi. Fl-istess waqt, l-espressjoni li juża San Ġwan iġġalna nirriflettu, emmnu f'ismu. Normalment il-verb temmen bil-Griek jew jista' jiġi użat bil-preposition en, jiġifieri temmen f'xi ħaġa, temmen f'xi ħadd, jew inkella
jista' tiġi użat bil-preposition ace, jiġifieri temmen billi torjenta l-ħajja tiegħek lejn xi ħadd. Għaldaqstant, dan huwa skont San Ġwan il-vera fidi. Il-vera fidi mhux li jiena nemmen fid-dottrina, li jiena nemmen f'xi erba' idijat u nistqarru daqshekk, imma il-vera fidi hija li jiena kollni kemm jien nitraduċi fil-ħajja tiegħi l-istil tal-ħajja ta' Ġesu, b'tali mod u manjera li jien lil ħajti nagħtiha direzzjoni, orjentament illi nqarriba kemm jista' jkun l-endik ta' Kristu. Biex kif Kristu kien santwarju tal-preżenza ta' Alla, hekk ukoll jiena nkun santwarju tal-preżenza tiegħu. Ix-xewqa tiegħu u tiegħi jiltaqgħu flimkien u jintemmu. Imma Ġesu min-naħa tiegħu għax kien jaf dan kollu ma kienx jafda fihom, għax hu kien jaf lil kulħadd u ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem għax hu stess kien jaf xemm fil-bniedem. L-ewwel ktieb ta' Samwel fl-Antik Testament jgħidilna u x'hekk fl-għażla ta' David Alla ma jarax skont l-għajnejn imma Alla jara skont il-qalb. U propju dak illi Ġesu jilmaħ fil-folla. Ġesu ma jaqafx fuq dak li kien ir-ritwal, fuq dak li kien l-espressjoni esterna tal-poplu fil-konfront Alla, imma Ġesu interessat illi jagħti il-laqta tiegħu, il-bixra tiegħu lill-qalb tal-bniedem. Ejjew nitolbu waqt li aħna qegħdin nilqgħu din il-kelma sabiex f'din it-tielet ġimgħa tar-Randan nimpenjaw ruħna bisħieħ biex il-qalb tagħna mejjuna bil-kelma tkompli tirċievi din il-laqta ta' Kristu. Nibqgħu nikbru fix-xebħ tagħna fih biex aħna kull mewt li aħna nġarbu f'ħajjitna inqarbuha biex tkun tixbaħ lil dik tiegħu, għotja fl-imħabba biex imbagħad minn għandu aħna nirċievu l-ħajja l-ġdida tal-qawmien. U hekk aħna wkoll bħalu inkunu santwarji tal-preżenza ta' Alla.
Nistedinkom inqumu bil-wieqfa ħalli flimkien nitolbu inkantaw it-talba li għallimna l-Mulej Ġesu. Missirna li inti fis-mewt, jitqaddes fl-isem tiegħek, jitqaddes fl-isem tiegħek. Tiġi sant nagħtek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema edha fl-art. Ħobżna ta' kujur, atina l-lum, aħfrilna jitlubiet tagħna, aħfrilna jitlubiet tagħna, bħalma aħna kol naħfru. Lil min ħati għalina, la taħallix lebda tiġrim, iżdeħ l-isla min kull deli, missirna. Il-Mulej ma'kom. Iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what your worth. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. U b'dak l-innu sabiħ above all naslu fit-tmiem il-lezzjo divina tal-lejla illi wassalnilkom mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, lezzjo tat-tielet ħadd tar-Randan imqaddes, mogħtija lilkom mill-Biblista Monsinjur Joseph Sultana. Infakrukom dan iż-żmien tar-Randan fost l-oħrajn huwa żmien qawwi ta' talb ta' komunikazzjoni aktar intensa mal-Mulej u għalhekk fid-Djoċesi ta' Għawdex inkomplu nħeġġu biex inwieġbu għas-sejħa sabiex nitolbu flimkien bħala komunitajiet il-liturġija tas-sigħat għal żmien ir-Randan fil-komunitajiet tagħna u anki fuq bażi personali bl-għajnuna tal-ktejjeb ejjew nitolbu illi tqassam f'kull dar.
Sadattant infakru illi sessir il-Via Sagra Diocesana bħas-soltu fil-5 ħadd tar-Randan din is-sena il-ħadd 17 ta' Marzu tibda fl-4:30 ta' filgħaxija minn quddiem is-Santwarju ta' Pino. Mħeġġin sabiex nattendu għal din it-triq tas-salib illi titmexxa din il-ċelebrazzjoni mill-Isqof Anton Tewma l-Isqof ta' Għawdex. Sadattant infakrukom illi l-aħħar appuntament, jew aħjar l-appuntament illi imis huwa dak għal ħadd illi ġej fis-6:30 ta' filgħaxija fejn għal darba oħra inwasslu l-Lezzjo Divina minn dan is-Santwarju. Sakemm niltaqgħu għalhekk il-ħadd illi ġej minnaħa tagħna ma tfadlilna xejn ħlief nirringrazzjawkom illi kontu magħna. Din il-Lezzjo Divina tistgħu issibuha mill-ġdid fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi kif ukoll tixxandar permezz tat-televiżjoni. Il-lejla tajba lil kulħadd.